Il-Partit Nazzjonalista hu l-uniku partit f'pajjiżna li ħares fit-tul b'risq ambjent aktar sostenibbli u għalhekk li qed iressaq ta' proposti konkreti li jgħinu biex tkun meluba l-isfida tal-iskart tal-kostruzzjoni. Dan qalu l-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ambjent Jason Azzopardi f'konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista u kien akkumpanjat mill-kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Michael Briguglio u mill-kunsilliera u kandidat għall-elezzjoni lokali fiż-Żejtun Amanda Bela. Dan huwa suġġett nazzjonali, l-isfida hija tagħna lkoll. U nixtiequ ġenwinament bħala oppożizzjoni nikkontribwixxu biex noħorġu flimkien soluzzjonijiet favur il-ġid komuni. Jason Azzopardi qal li fl-ambjent għandna kriżi għax għandna gvern inkompetenti li ġabna darna mal-ħajt u għalhekk li l-Partit Nazzjonalista jemmen li għandna bżonn strateġija nazzjonali bbażata fuq il-konsultazzjoni mal-stakeholders kollha relatati. Għax hu daru mal-ħajt, il-Gvern Laburista qed iwieġeb reazzjonijiet li ma jħallsux fit-tul. Dan meta fost l-oħrajn qabad jagħti permessi tal-kostruzzjoni bla doċċ u mingħajr pjan fil-waqt li ma pjana xejn dwar fejn għandu jmur l-iskart relatat. Jason Azzopardi kompla li fisem l-Oppożizzjoni se jkun qed ikellem liċ-Chairman tal-Kumitat Parlamentari għall-Ambjent u l-Ippjanar biex is-sitwazzjoni tal-iskart mill-kostruzzjoni titqiegħed fuq l-aġenda tal-Kumitat. Min-naħa tiegħu Michael Briguglio tenna li l-Partit Nazzjonalista se jwettaq konsultazzjoni wiesa u xirqa biex l-iskart jinbidel minn pis għal opportunità. Dan meta stmat li 85% tal-iskart kollu ġenerat fil-fatt u ġej mill-kostruzzjoni. Aħna l-Partit Nazzjonalista qed naraw illi minn problema minn pis l-iskart tal-kostruzzjoni għandu jiġi opportunità. Kompla li s-sostenibilità fl-ambjent mhijiex fuq l-aġenda tal-Gvern Laburista għax mhux kapaċi joħloq bilanċ għal-futur. Dan meta kontinwament qed jażel politika ekonomika bbażata biss fuq iż-żieda fil-popolazzjoni. Waqt li preżenta l-proposti Michael Briguglio qal li l-Partit Nazzjonalista irid jara li nħolqu aktar skemi ġodda li jibqgħu jinċentivaw il-konservazzjoni u r-restawr tal-bini diġà eżistenti. Barra minn hekk isiru aktar skemi u sussidji biex minflok twaqqih tal-bini jitfasslu metodi fejn jittieħed materjal li jista' jerġa' jintuża billi jiġi riċiklat għall-iskop tal-bini. Il-Partit Nazzjonalista jrid li wara konsultazzjoni wiesa timbena faċilità nazzjonali minn fejn il-materjal mill-iskart tal-kostruzzjoni jintażel u jerġa' jinbih mingħajr pis fuq l-iżviluppaturi. Qal li għandu jkun hemm inċentivi u skemi biex aktar ġebel u materjal ieħor tal-kostruzzjoni mill-bini li jitwaqqa jew djar antiki jiġi maħżun għall-iskop ta' restawr u l-bini ta' djar oħra. Proposti oħrajn jitrattaw it-tfassil ta' skemi biex issir reconstituted stone li tista' wkoll tiġi esportata kif ukoll allokazzjoni akbar ta' fondi mill-Unjoni Ewropea biex tkun indirizzata b'serjetà il-problema tal-iskart mill-kostruzzjoni u skemi għal ħarsien tal-ambjent tal-madwar taż-żoni tal-kostruzzjoni.